Is-safeguarding huwa qasam sensittiv u delikat li f'ambjenti sportivi lokali ilu jinħass li hawn ċerta vojt. L-Awtorità l-Integrità fl-Isport qalet li daħlet għall-impenn biex dawk kollha involuti, kemm jekk uffiċjali u amministraturi, kif ukoll coaches u atleti ikollhom l-għarfien u l-għodda ta' kif għandhom jaġixxu f'każi ta' abbuż. Il-Kap Eżekuttiv Kevin Azzopardi għalli fost l-inizjattivi li ttieħdu hemm l-ingaġġ ta' uffiċjal fl-awtorità responsabbli mis-safeguarding u l-pubblikazzjoni tal-ewwel manwal fl-istorja tal-isport Malti dwar l-aqwa prattiċi f'ambjenti sportivi. Għalina bħala awtorità illi nassiguraw illi kemm jista' jkun l-ambjent illi wieħed jopera fih fl-ambjent sportiv ikun ambjent sikur. L-uffiċjal fl-AIMS responsabbli mis-safeguarding Jonathan Kamenzuli spjega li l-abbuż jista' jieħu diversi forom, mhux biss dak fiżiku, sesswali imma wkoll emozzjonali, bullying u prattiċi oħra ħżiena. Spjega li l-manwal jagħti linji gwida għal diversi ċirkustanzi. Pereżempju, fejn jidħol komunikazzjoni bej adulti u tfal. Għandek il-ġenituri jridu jkunu involuti fejn jidħol l-użu ta' showers, fejn jidħol l-użu ta' changing rooms, fejn jsir trasport ta' tfal minn u għal training jew għal xi logħba. Għamilha ċara li dan is-suġġett imiss ma' kull età, mhux tfal u adolescenti biss. Staqsejna lil Dr. Kamenzuli x'għandu jsir meta wieħed jiġih dubju f'xi ħadd jew f'xi azzjoni jew jissuspetta abbuż. B'mod immedjat, wieħed għandu jkellem l-uffiċjal tal-klabb tal-fiduċja tiegħu, l-idealment jkellem is-safeguarding officer tal-klabb jew tal-organizzazzjoni biex bekk tittieħed l-azzjoni neċessarja. L-AIMS qiegħda tħabbrek fuq miżura oħra. Qed nesiġu wkoll illi kull organizzazzjoni sportiva tinnomina uffiċjal tas safeguarding, a safeguarding officer. Qed nagħmlu wkoll ċertu prerequisites għal min għandha tkun din il-persuna. Il-Kap Eżekuttiv tal-AIMS ħabbar ukoll l-awtorità ser tipprovdi taħriġ il dawn l-uffiċjali permezz ta' ftehim li għandha ma' Commonwealth Sport. Esprima l-fehma li dan il-programm ta' taħriġ ser ikun parti mill-legat li l-Commonwealth Youth Games li ser isiru hawnhekk is-sena d-dieħla ser iħallu għal Malta.